Waqt li seħħ inċident ħadd m'għandu għalfejn jidħol jara xi jkun għaddej. Dan kien is-sentiment tat-tabib tal-emerġenza Michael Spiteri li sostnu li f'inċident dejjem ikun hemm raġunijiet validi għax tingħalaq triq jew żona. Ġifieri aħna jkollna bżonn idea nkunu nafu kemm hemm nies feruti, x'tip ta' injuries għandhom u fejn qegħdin. U billi biex nagħmlu dan tkun kważi impossibbli li ssir jekk inti għandek ħafna nies qegħdin jiġru fin-nofs jgħaddu min-naħa l-oħra li m'għandhomx x'jaqsmu mal-inċident. Din mhix l-unika raġuni għalfejn is-servizzi tal-emerġenza jgħalqu ż-żona milquta fejn fost ir-raġunijiet ikun hemm ukoll is-sigurtà tal-pazjent. Barra minn hekk inti wkoll trid li l-pazjenti li għandna diġà ma jkunux involuti fi żed inċidenti. Ħanagħti eżempju jekk inti għandek pazjent li jidher li huwa daqsxejn diżorjentat dan jista' jaqsam l-triq u jintlaqat minn karozza oħra. Għaldaqstant aħna l-importanti huwa li għandna inċident wieħed jekk jista' jkun ma jkollniex inċidenti oħra wara dak l-inċident. Hawnhekk Spiteri fakkar f'każ li seħħ ftit tal-jiem f'Taslima. Jista' jkollok inċident li jipprogressa. Dan l-aħħar kellna inċident fejn fih l-ewwel kellna fire ġu appartament u mbagħad wara ftit fl-istess triq żviluppa inċident ieħor ta' nirien f'establishment ieħor. Għaldaqstant inti importanti li kollok l-area taħt kontroll għax in-nies kieku kellna n-nies li qegħdin jiġru fin-nofs dan se jeħloq periklu għalihom għax daw jistgħu jibbilgħu tħaħin, jistgħu jkunu involuti f'nirien f'xi esplużjonijiet li jistgħu jsiru, kif ikollu ġieħ ta' rażq ikbar għalina biex aħna nikkontrollaw is-sin f'dak il-ħin. Minkejja li hija ħaġa raġunata li ħadd m'għandu jidħol f'żoni ristretti, Dr. Spiteri sostna li ta' kuljum huma jiltaqgħu ma' diversi każijiet fejn jiġri eżattament l-oppost. Inħossuna inġurjata ħafna illi konna għalfejn qogħdu nispjegaw in-nies għalfejn pereżempju waqt inċident jiena fejn għandi cordoning tape issib nies li għollek il-cordoning tape qasmu biex imur jiċċekkja r-restorant ta' faċċata kux miftuħ biex jiekol. Meta dan ovvjament hemm inċident kbir li għaddej. Aħna naħseb li llum il-poplu Malti għandu intelligenza biżżejjed biex jirrealizza li jekk għandek cordoning tape inti m'għandekx għalfejn taqbżu. Dawn in-nies apparti li jpoġġu lilhom infushom f'periklu bla bżonn ikunu wkoll ta' theddida għad-dinjità tal-vittmi li dak il-ħin ikunu qed jiġu kkurati mill-ħaddiema tal-emerġenza. Spiteri tkellem ukoll dwar l-etika ta' kif ċertu materjal m'għandux jinxteret fuq il-medja soċjali, lejn kif kull pazjent jew vittma ta' inċident jista' jkollu familja li sa dak il-ħin ma tkunx neċessarjament infurmata b'dak li jkun għadu kif seħħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.